ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Dun Roberto Gauci. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U jinġbarna bħala il-poplu ta' Alla biex madwar l-artal niċċelebraw il-jum tal-mulej, il-qawmien ta' Kristu mill-imwiet u li jgħix u li jatina il-ħajja. Għalhekk ħuti sabiex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu il-maħfra ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt mirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison, Gloria lill-Alla fil-oli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, inti li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti li tneħħi id-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex intu waħdek qaddis, intu waħdek mulej, intu waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidu, fil-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf, m'hemmx Alla ieħor ħliefek li jieħu ħsieb kollox biex ikollok turih li ma qtajtx il-ħaq ħażin. Għax is-seta tiegħek hi l-għajn tal-ġustizzja u għax int sit ta' kollox lil kulħadd tagħder. Inti turi saħħtek ma' min ma jemminx fil-kobor ta' setetek u trażżan lil dawk li għalkemm jafuha iqumu kontrija. Għax sit il-qawwa inti tagħmel il-ħaq bil-ħniena. Lilna tmexxina bit-tieba kbira. Għalkemm għandek is-seta issiba wkoll meta trida. B'dan l-emil inti għallimt lill-poplu tiegħek li l-ġust għandu ikun twajjeb. Dini it-tama sabiħa illi inti tajt lill-uliedek li inti tagħti żmien għall-indiema ta' dnubithom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, mulej, inti twajjeb u taħfer. Int Sidi twajjeb u taħfer. Kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widem mulej għat-talba tiegħi. Isma' il-leħen tal-ilfiq tiegħi ngħidu mulej inti twajjeb u taħfer. Il-ġnus kollha li għamilt
jiġu jinxtaħtu qudiemek u jsebħu ismek, Sidi, għax kbir int u għamejjel tal-għaġeb tagħmel, int waħdek Alla, ngħidu mulej inti twajjeb u taħfer. Int Alla Sidi ħanin u twajjeb, iddum biex tagħdab kollok tiba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna lija, għati qawwa lil qaddej tiegħek, ngħidu mulej inti twajjeb u taħfer. L-Ispirtu stess jidħol għalina. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Ħuti, l-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna biss nafu nitolbu kif imiss. Imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bitni jgħid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li il-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj il-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek mis-ser sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies din il-parabola. Is-saltna ta' smawiet tixbaħ lil wieħed raġel li żara żerrija tajba fl-għalqa tiegħu. Iżda x'ħin in-nies kienu reqdin, ġie l-għadu tiegħu, żara s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ żbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq sit l-għalqa u qalulu: Sinjur, inti mhux żerrija tajba żrajt fl-għalqa tiegħek. Mela dis-sikrana mnejn ġiet? Iżda hu qalilhom: dil-biċċa għamilieli xi għadu tiegħi. Tridx immorru niġbruha? Qalulu l-qaddejja. Le, qalilhom, għax intom tiġbru s-sikrana għandkom nejn taqilgħu magħha il-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru t-tnejn flimkien sal-ħsat. Meta mbagħad jasal il-ħsat, ngħid lill-ħassada: iġbru s-sikrana l-ewwel, worbtuha qatta għall-ħruq. Imbagħad qiegħdu l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Ġibilhom parabola oħra u qalilhom: is-saltna ta' smawiet tixbaħ liż-żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żeraħħa fl-għalqa tiegħu. Hija ta' bilħaq li sar waħda fost iż-żrieraħ kollha. Iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra, hekk li l-għasafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijaj tagħha. Qalilhom parabola oħra: is-saltna ta' smawiet tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqiq sa ma tkun qoliet l-aġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Imbagħad ħalla n-nies u mar id-dar, resqu lejh id-dixxiepli tiegħu qalulu:
fissirinna l-parabola tas-sikrana fl-għalqa u weġibhom dak li jiżra ż-żerrija tajba huwa bin il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja. Iż-żerrija t-tajba huma wlied is-saltna. Is-sikrana huma ulied il-ħażin. U l-għadu li żaraħħa huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmiem id-dinja u l-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fi tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu u huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażen u jixħtuhom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tgħażżis tas-snien. Imbagħad il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma li ta' spiss tirrepeti ruħha fil-Vanġelu, min għandu widnejn ħajjisma'. Ġesu jitkellem fuq is-smigħ spiritwali, mhux hekk għaliex is-sensi tagħna huma tewmin. Tewmin mas-sensi spiritwali. Jekk hemm is-smigħ tal-ġisem, hemm is-smigħ tal-ispirtu, hemm is-smigħ tal-ħwejjeġ ta' Alla. Allura Ġesu jgħid: ħalli min ingħata dan is-smigħ jisma'. Ħalli min ingħata din il-grazzja li jisma' din il-kelma jismagħha u jħalliha tagħmel il-frott fih. Hu tililna ingħata dan is-smigħ u hekk. Lilna qed tingħata din il-kelma llum il-lejla issa. Din il-kelma fuq il-ħajja tagħna. Din il-kelma li tkellem lil kull wieħed u waħda minna. Din il-kelma li għandha s-seta fuq ħajjitna. Allura il-ħadd l-għadda kellna il-bidwi li joħroġ jiżra ż-żerrija fl-għalqa, mhux hekk. U dik iż-żerrija tagħmel il-frott skont kif l-għalqa tilqaħħa. Allura dak li jiżra Alla, il-kelma tiegħu, il-grazzja tiegħu miżruha fina, tagħmel il-frott skont kemm kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu użu tajjeb minna. Inħalluha tikber u tagħmel il-frott fina. Illum għandna problema oħra, il-problema tas-sikrana, tal-ħażen, illi joħroġ l-għadu bil-lejl u jiżra ż-żerrija ħażina. Allura huwa ċar ħafna l-Vanġelu tal-lum illi mhuwiex sit l-għalqa li jiżra ż-żerrija ħażina. Imma huwa l-għadu li joħroġ bil-lejl bil-moħħbi u jiżra din is-sikrana. Hawnhekk Ġesu qiegħed jitkellem permezz ta' din il-parabola fuq il-problema tal-ħażen. Fuq il-ħażen fid-dinja. Fuq il-ħażen fil-ħajja tagħna, li l-esperjenza turina illi fil-ħajja tagħna, fid-dinja hawn maġuna flimkien, jgħixu flimkien, jeżistu flimkien it-tajjeb u l-ħażin. Dak li hu veru u dak li hu fals. Dak li jagħti frott tajjeb u dak li jagħti frott ħażin. Dak li jġib il-ġid u dak li jġib il-ħsara. Mhux hekk huma żewġ elementi li l-ħin kollu huma flimkien fl-eżistenza tagħna. U allura minn fejn ġejja din iż-żerrija ħażina, minn fejn ġej dan il-ħażen fid-dinja? Allura huwa ċar ħafna fil-parabola illi l-ħażen mhuwiex opra ta' Alla. Għaliex Alla kull ma għamel għamlu tajjeb u qaddis.
tajjeb u qaddis. Allura il-ħażen huwa biċċa xogħol tal-għadu. Dak li l-Iskrittura issejjaħlu missier il-gidba, ix-xitan. Kif jgħid l-awtur Nikola Berdjajev, mhux hekk, dak li seħħ fl-istorja tagħna diġà seħħ fid-dinja spiritwali. Għaliex fid-dinja spiritwali diġà kien hemm din it-taqbida bejn it-tajjeb u l-ħażin. Alla ħalaq l-anġli tiegħu mhux hekk biex jaqduh u biex iħobbuh u tawhom il-libertà, għaliex mingħajr il-libertà m'hemmx imħabba. Hekk jew mhux hekk. Jiena biex inħobbi xi ħadd irid ikun liberu, ħieles. Inti ma tistax tiżżewweġ xi ħadd għax tgħeddu. Jew għax hemm hux hekk xi ħaġa li tikkundizzjonah. Dak iż-żwieġ ma jkunx jiswa. Għax l-imħabba titlob il-libertà. Jiena nħobbok għax irrid. U inti tħobbni għax trid, mhux għax jien anġelek. Allura hux hekk, Alla hekk mexa magħna. Alla tagħna din il-libertà. Għaliex il-libertà? Biex aħna nkunu nistgħu inħobbuh. Għax jekk inti m'intix liberu ma tistax tħobb. Sewwa? Il-kelb mhux liberu. Inti titimgħu u tmellislu, sewwa tilab naqra bil-istinti tiegħu u ġġalu jinġibet lejk. Imma dik mhix libertà. Il-kelb sempliċement qiegħed jiġri wara l-istint tiegħu li jiekol jew li jkollu protezzjoni. Ma l-imħabba hija xi ħaġa differenti. L-imħabba hija dejjem ħielsa. Għalhekk Alla tagħna din il-libertà. Anki lill-anġli tiegħu tagħhom il-libertà. U l-libertà hija prekarja, perikoluża. Tista' tintuża ħażin. Il-bniedem jista' jabbuża minnha. U allura dawn l-anġli hekk għamlu fis-sema illi ma qagħdux għar-rieda ta' Alla. U allura dan l-għadu antik x'jagħmel? Jekk aħna naqraw it-tieni kapitlu tal-Ġenesi, dan l-għadu antik jidħol jinfiltra sewwa fid-dinja biex jiżra din il-gidba, din is-sikrana. X'inhi hija din il-gidba fundamentali tax-xitan? Hija li Alla lilek ma jħobbokx. Mhux hekk. Hija l-istess gidba illi x-xitan jipprova jbellanna llum. Din hija s-sikrana. Inti tista' tgħix aħjar mingħajr Alla. Inti tkun iktar liberu, iktar modern, iktar progressiv, iktar emanċipat, sewwa, biktar drittijiet, mingħajr Alla li joqgħod jindaħallek. Sewwa? Allura din hija l-ewwel gidba tal-għadu. Dan l-għadu li jinfiltra li jidħol bil-lejl, il-Vanġelu, bil-lejl, bil-moħbi, b'mod li ma taraħx, jidħol fl-istorja tad-dinja. Fl-istorja. Jekk aħna pereżempju naqraw l-istudju ta' Bulgakov, Russu, jgħid kif jidħol ix-xitan fid-dinja permezz tas-sistemi tad-dinja. Ix-xitan jinfiltra sewwa mill-politika, mill-ekonomija, mill-komunikazzjoni, mir-relazzjonijiet, minn dawn l-affarijiet kollha. Ix-xitan jinfiltra u jiżra bil-moħħbi din is-sikrana. Jiżra jiġifieri il-gidba. U x'inhi hija l-gidba? Il-gidba hi li int m'għandekx bżonn ta' Alla. Illi inti tista' tkun Alla tiegħek innifsek. Din hija l-gidba fundamentali. Dan huwa l-erq ta' dnub. Sewwa li jimbagħad ibejjed id-dnubiet kollha. Sewwa li joħorġu minnu, joħorġu minn dan l-erq. Li inti tkun aħjar mingħajr Alla. Din l-idea moderna, din l-idea
progressiva li l-bniedem m'għandux bżonn ta' Alla, li Alla huwa sempliċement superstizzjoni tal-passat, tal-bniedem ignorant, tal-bniedem moħħu magħluq tal-passat. Allura meta il-bniedem jibla din il-gidba, x'jagħmel il-bniedem? Jagħmel lilu nnifsu Alla. U meta kollha nsiru Allat, kulħadd jagħmel li jrid, nibdew nieklu lil xulxin. Mhux hekk. Nibdew nieklu lil xulxin, inqattgħu lil xulxin. Mhux din hija l-esperjenza tad-dinja. Hija ġungla pulita, bil-ġlekk u bl-ingravata, fejn min jiflaħ iħawwel, minnu qawwi jaffeċ fuq l-ieħor. Min għandu l-mezzi jasal minn m'għandux jibqa' l-art. Sewa? Din hija l-erq, hemmhekk huwa l-erq ta' kull ħażin. Mhux hekk, saħansitra d-dinja ta' madwarna l-ħolqien ta' Alla kissernieh, affiġnieh, nittinnieh bil-żibel u l-sfruttament tagħna. Allura anki l-problema ekoloġika, x'inhi s-soluzzjoni tal-problema ekoloġika li ġifieri aħna qegħdin inkissru d-dinja li rridu ngħixu fiha? Hija l-konverżjoni lejn Ġesu Kristu. Għal x'ent tmur dik toqgħod tajjed hemm fil-ġinus maquda u twerzaq? X'jiswa? Is-soluzzjoni għad-dnub tagħna, is-soluzzjoni għall-problemi tal-bniedem, is-soluzzjoni għall-gwerra, is-soluzzjoni għall-faqar, is-soluzzjoni għall-ġuħ, il-konverżjoni lejn Ġesu Kristu. Li jiena noħroġ minn din il-gidba tax-xitan biex nieħu fuqi il-mentalità ta' Ġesu Kristu li jgħid li jaħseb fl-ieħor, tkunx egoist, m'hawnx int biss fid-dinja. L-ieħor huwa xbija ta' Alla. Ħobb lill-ieħor bħalek innifsek. Din hija s-soluzzjoni tal-problemi kollha. Sax ħin il-bniedem jibqa' jkun sikrana, sax ħin il-bniedem jażel din il-gidba, allura hemm dan il-ħażen li mhux ġej minn Alla. Importanti. U Alla li huwa misterjuż, li huwa li hemm mill-ħsibijiet tagħna f'dan il-Vanġelu li Alla ma jeqritx il-ħażen. Din hija interessanti. Alla ma jaqbadx il-gomma u ħassar. Le. Ma Alla jħalli anki il-ħażen jeżisti, jgħix, jaħdem ma' ġenb it-tajjeb. U allura aħna li aħna uxek ġustizzjalisti, uxek. Sawa bħal dal-films ta' Charles Bronson uxek. Joħroġ joqtol kulħadd il-ħżiena kollha. Sewa, u aħna xi kultant nibdew fettlinna li Alla u hekk. Li joħroġ jitajjar kulħadd min nofs, imma dan mhuwiex Alla. Alla jħalli dan il-ħażen jaħdem. Imma f'din l-istorja, f'din in-nisġa fejn il-ħażin u t-tajjeb jgħixu flimkien, Alla imexxi permezz tal-Ispirtu tiegħu kif smajna f'San Pawl illum li hija sabiħa ħafna, Alla imexxi permezz tal-Ispirtu tiegħu lil dawk li jilqgħu l-kelma tiegħu biex jaslu li jagħmlu l-frott. Kemm hija sabiħa din. Li Alla ma jaħdimx skont il-fantasiji tagħna. Imma Alla għandu l-mod tiegħu. Alla jħalli l-istorja taħdem. Għaliex anki f'din l-istorja Alla jislet it-tajjeb mill-ħażin. Xhieda ta' dan hija l-passjoni ta' Ġesu Kristu. Dak li għamlu Ġuda u Pilatu u l-qassisin l-kbar u s-Sanedrin u r-Rumani ċertament li kien dnub, inġustizzja, ikkundannaw bniedem innoċenti għal-mewt. Dak jew mhux hekk, inġustizzja, farsa tal-ġustizzja.
Imma minn dan id-dnub tagħhom Alla silet is-salvazzjoni tagħna. Alla fil-persuna ta' Ġesu Kristu joqgħod għal dan il-ħażen kollu li huwa ġabra fil-qosor ta' dnubiet kollha tagħna. Joqgħod għal dan kollu bil-paċenzja bla ma fetaħ fommu, mhux hekk kif jgħid San Pietru, qatt bla ma fetaħ fommu biex minn hemmhekk tintiseġ is-salvazzjoni tagħna. Huwa dan il-misteru tal-għid li dejjem huwa preżenti fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tad-dinja. Anke llum għandna sikrana llum kemm trid. Xi ħaġa interessanti li ma rridx ninsa ngħid illi min hu daqsxejn familjari max-xogħol tar-raba jaf illi s-sikrana tixbaħ ħafna lil qamħ. Sewwa? Ma tantx kemm tarafhom minn xulxin, ma tarafhomx, speċjalment meta jkun għadu nebbieta ħadra. Allura x'rid jgħidilna Ġesu? Illi ħafna drabi, anki l-ħażin, anki l-gideb, anki dak li huwa erq jistaħba taħt il-maskra tat-tajjeb. Min fejn jingħarfu l-qamħ u s-sikrana? Mill-frott. Għalhekk il-Vanġelu jgħid mill-frott tagħhom intom tarfuhom. Fil-waqt li il-qamħa tagħti il-frott li jista' jittiekel li jsir ħobs, is-sikrana hija mingħajr frott. Tista' tintuża biss bħala qalfa għal bejjem. Ma tagħtix il-frott tajjeb. U allura anki fi żmienna ħafna drabi u hekk dan it-tajjeb u l-ħażin huwa anki diffiċli li tara fejn u fejn. Mhuwiex sempliċi. Xi drabi anki u wieħed jgħidu b'dispjaċir li anki fejn suppost hemm il-qamħ u l-frott tajjeb u wieħed isib is-sikrana. Anki fil-Knisja kultant flok ikun hemm il-frott it-tajjeb tal-kelma ta' Alla imxandra kif inhi fis-safa tagħha issib il-gidba. Għax anki fil-Knisja jaħdem ix-xitan biex jiżra il-qerq tiegħu. Allura ninsabu f'din it-taqbida ħuti, però għandna tama, għandna ċertezza li jagħtina dan il-Vanġelu. Din iċ-ċertezza li it-tajjeb għad jirbaħ. Għax it-tajjeb huwa f'idejn Alla. Illi fl-aħħar mill-aħħar dak li hu tajjeb, dak li hu veru, dak li hu sewwa għad jirbaħ, għad juri ruħu. Ġesu jitkellem ukoll fuq ġudizzju. Ejwa, hemm il-ġudizzju. Hemm għażla. Li tagħmel it-tajjeb u tagħmel il-ħażin mhux l-istess. Li tagħmel il-liġi t'Alla u li tiksirha mhux l-istess. Li tagħmel 4 dnubiet u tagħmel 10 mhux l-istess. Xi kultant nisimgħu din għax Alla ma jiġġudikax. Aqra l-Vanġelu ħabib. Aqra l-Vanġelu. Biex noqogħdu nażlu sentenza ejwa u oħra le. Din ejwa u oħra le. Ma tarax. Qed nagħtu x-xemx bla rbiel. Qed nagħtu x-xemx bla rbiel. Il-Vanġelu wkoll jitkellem minn ġudizzju. Minn għażla bejn it-tajjeb u l-ħażin. Wissina l-Vanġelu tal-lum, kelma ta' Ġesu mhix tiegħi jew ta' xi ħadd ieħor. Dak li jġib il-ħażen u t-tfixkil jinxteħed fil-ħuġġiġa tan-nar. Imma il-ġusti jsiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom.
Ara ma nilludux ruħna illi il-ħajja tagħna tgħix kif tgħix m'hemmx il-konsekwenzi eterni. Kif xi wħud iridu jippruvaw jgħidulna. Dak li jiena qed ngħix illum, l-għażliet li qed nagħmel illum, id-deċiżjonijiet li qed nieħu llum fil-ħajja tiegħi huma l-futur etern tiegħi. Għax Alla jagħtini skont dak li nażel, il-libertà. Alla jirrispetta l-libertà tiegħi. Anki jekk b'din il-libertà tiegħi jiena skużi nobżoqlu f'wiċċu. Alla jgħidli, all right, trid tgħix mingħajri, għejx mingħajri, anki għall-eternità. Għalfejn qegħdin ngħidu dan, joqgħdu mbeżżew in-nies, le, imma biex aħna narfu li ħajjitna hija serja. Il-ħajja mhijiex logħba. Il-ħajja mhijiex logħba. Li jiena niġi fid-dinja mbagħad niddeverti ftit, mbagħad nagħmel xi ħaġa, mbagħad nipprova xi ħaġa oħra, mbagħad sewwa. Il-ħajja hija serja. Il-ħajja hija xi ħaġa serja. L-ewwel nett hija serja għaliex hija irripetibbli. It-tieni hija serja għaliex hija qasira. Iż-żmien dejjem għaddej. X'inhu jgħidilna l-Vanġielu? Fittex dak li hu veru, fittex dak li jagħti l-frott, fittex dak li jibqa' għal dejjem. Għax is-sikrana tinxtaħed fin-nar. Il-ħażin huwa illużjoni. Huwa duħan li jgħib. Imma dak li jibqa' huwa l-frott li tagħmel iż-żerrija tajba. Ħuti jalla kull wieħed u waħda minna nkunu żerrija tajba u xekk imdakra minn Ġesu Kristu. Jalla l-mulej, jalla anzi ċertament li l-mulej jagħtina, imma jalla li kull wieħed u waħda minna niftħu l-qalb tagħna beraħ. Inħallu l-mulej imiss magħna, inħallu lil dan l-ispirtu jimlina bil-qawwa ta' Alla biex aħna nkunu din iż-żerrija tajba, dan il-qamħ tajjeb li jagħmel il-frott li jsir ħobs, jiġifieri, li jsir il-ġisem ta' Kristu. Għax dak huwa l-iskop tagħna, li aħna nsiru ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. U tiegħu nistqarru fl-imkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel bis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu, mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, jum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben. U li tkellem f'hom il-profeti fi kniesa waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal-maħfra tad-dubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
u bil-fidi ejjew nresqu it-talb tagħna quddiem il-mulej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek wagħtiha dejjem raja qaddisa li jmexxuha skont ir-rieda tiegħek nitolbu. Għamel mulej li l-bnedmin kollha ta' rieda tajba jisimgħu l-bxara tal-Vanġelu u jilqgħuha nitolbu. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tal-ġnus biex imdawlin mill-ispirtu tiegħek ifittxu dejjem it-toroq li jwasslu għal paċi u l-ftijiem bejn il-bnedmin. Nitolbu. Għal dawk kollha li qegħdin ibatu, speċjalment għal morda, biex inti mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Nitolbu mulej għal foqra u għal dawk li huma l-aħħar fis-soċjetà biex inti mulej iżommhom fil-provvidenza tiegħek. Nitolbu. Nitolbu mulej għal-familji kollha tagħna biex inti teħlishom minn kull inkwiet u żommhom marbuta fl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Għal-mejtin tagħna kollha, speċjalment għall-benefatturi ta' dan is-santwarju biex inti mulej tilqaħħom f'lena ta' dejjem. Nitolbu. U fl-aħħar nitolbu għalina l-koll biex meta tasal is-sija tagħna aħna nagħmlu mewta tajba fil-fidi vera u fil-biża tiegħek biex hekk isaħħilna nidħlu f'saltnatek għal dejjem. Int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-ħobs li qed nofrulek. Frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tubitek tajtna l-imbit li qed nofrulek. Frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulejhom li wlied muqaddimek biex kull joġbod is-sagrifiċċju li nsejru nofrulek. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti ġbartu temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li aħna ħanoffrulek bħala qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nisuħajr lill-mulej Alla tagħna. Tassew huwa xieraq u tajjeb
li nberkuk u nroddulek ħajr, missier qaddis, għajn tal-ħajja u tas-sewwa. Għaliex f'dan il-jum qaddis inti sejjaħtilna biex niġu fid-dar tiegħek. Illum din il-familja tiegħek miġbura għas-smieħ tal-kelma tiegħek u fix-xirka taqsim il-ħobs tagħmel it-tifkira tal-mulej imqajjem bil-mewt. Fil-waqt li tistenna il-jum bla tmiem meta l-bnedmin jidħlu fil-mistrieħ tiegħek. Dakinhar narawk wiċċ imbuċċ biex infaħħru għal dejjem il-ħniena bla tarf tiegħek. B'din it-tama li tferraħna maqudin mal-anġli u l-qaddisin kollha nannu bleħen wieħed l-innu tal-glorja tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tixbor għalik poplu biex mintloħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaq il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kila ħajl kalċi, reġa radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru il-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr noffrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Ġusepp u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti rid tinġabar madwarek. Qader missier ħanin lil uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek.
daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħal maħna naħfru lil minuħat jalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Kristu kun jiswa n-nisa għal-ħajt dejjem. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu. Shilka
nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna